Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ħareġ għonqu għall-eks President Onorarju tal-Aqda Repubblika Robert Aquilina. Dan wara li n-notar tal-Knisja instab li kien fil-pussess ta' informazzjoni minn inkjesta tal-qorti li nħarġet illegalment u ġie ordnat li jiġi investigat. It-tnejn Aquilina kompli attakka lill-Kummissarju tal-Pulizija dwar dak li ġie ordnat mill-Maġistrat Nadine Santlija u insista li hu kien sejjer id-depow iżda l-Pulizija ma kienet se tieħu xejn minn għandu. Quddiem tal-proċeduri mill-Korp tal-Pulizija, Bernard Grech ħareġ barra minn triqtu biex jagħti l-apport sħiħ tiegħu lil ħul kap de facto tal-Partit Nazzjonalista Carol Aquilina. Fil-fatt, f'kumment mal-Lavin Malta, Grech stqal li l-Pulizija għandhom jinvestigaw l-informazzjoni mill-inkjesta Pilatus u mhux il-leaks li għandu Robert Aquilina. Dan anke jekk il-Qorti ta' Malta ħasbitha b'mod ieħor, hekk kif spjegat kif Aquilina kellu fideh informazzjoni li mhux suppost kienet għandu u l-Maġistrat innotat li kien hemm il-leaks fosthom id-Dipartiment għall-Investigazzjoni dwar il-Kriminalità Finanzjarja l-FCID. Hawnhekk kien jaħdem l-eks-spettur Franketti Tabone, ħabib sew ta' Jason Azzopardi u llum kandidat nazzjonalista fuq it-13 il-distrett. Fi stqarrija it-3 wara nofsinhar wara l-interrogazzjoni tiegħu fid-depow, Aquilina ikkonferma li l-informazzjoni pubblikata minnu kienet identika għall-inkjesta tal-qorti u allura frott leaks illegali kif instab fil-proċeduri ordnati mill-Maġistrat Santlija. Sa dan it-tant l-attakki fuq il-Kummissarju tal-Pulizija minn Robert Aquilina mhumiex biss fuq dan il-każ. Fit-tmiem il-ġimgħa wkoll attakkah għaskontu dan informa lill-medja li kien se jmur id-depow fuq l-allegat każ ta' vjolenza domestika li akkużatu bih martu stess.